Ftit ta' snin ilu il-budget kien iġib miegħu inkwitu biża' fil-waqt li llum iġor miegħu sens ta' ottimizmu. Hekk kif dan se jkun l-aktar budget b'saħħtu bil-familja li se tkun fiċ-ċentru. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela quddiem folla sabiħa ta' nies fl-għeluq tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Ftit ta' snin ilu x'kien ikun is-sentiment? Inkwiet, biża' li se jiżdiedu t-taxxi. Il-pensjonanti forsi jittamaw li jieħdu biċċa żgħira ta' żieda. Ħafna drabi kienu jibqgħu fil-friża il-pensjonijiet. Illum, ftit ta' sigħat qabel Klajda ħabbar il-budget, kulħadd b'sens ta' ottimizmu ta' kif il-kwalità tal-ħajja tiegħu se tkompli tissaħħaħ. Dr. Abela semma kif dan il-budget se jara żidiet aktar b'saħħithom fil-pensjonijiet. Se jgħin lil min ħaddem sabiex jerfa' l-pis tal-pagi bl-ikbar tax cuts fl-istorja li se jkomplu jgħinu lil middle class fil-waqt li mhu se jdaħħal ebda taxxa ġdida. Wara kollox qal kif dan huwa budget ieħor li jaħseb fit-tisjieħ tal-familji Maltin u jnaqqas il-pis fit-trobbija. Dan fl-isfond tal-akbar investiment fil-qasam diġitali. Semma dan f'kuntrast mal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li m'għamlitx pre-budget document. Aċċenna l-investiment li sar b'investiment dirett barrani b'sens ta' rieda u kuraġġ. Ta' fid-dawl tal-fatt li pajjiżna se jkollu l-aktar ekonomija li se tikber sas-sena 2030, berba darbit iżjed mill-medja taż-żona euro. Brabta mas sussidji fil-kontijiet tal-enerġija, Dr. Abela qal kif għal kuntrarju ta' ħadd ieħor li jrid jeliminhom kull familja tifranka madwar 6,000 euro. Semma wkoll kif se tkun qed issir liġi sabiex jiġu protetti tfal mill-midja soċjali. Dan fil-waqt li saru se jkompli jsir investiment fl-iskejjel u l-istudenti, kif ukoll fit-tfal u l-ġenituri. Dan fl-isfond tal-fatt li l-ftejjimiet kollettivi raw żieda ta' 100 miljun euro. Tkellem kif dan il-gvern se jibqa' jagħti ġustizzja lil koppji li jridu jsiru ġenituri fil-waqt li jagħti garanzija ta' iżjed riformi. Brabta mal-proposti fil-liġi tal-ippjanar Dr. Abela għal kif minkejja l-gideb mill-Midja Nazzjonalista komplet il-konsultazzjoni mal-għaqdiet bil-proċess ta' dialogu li għadu għaddej. U għatem jgħid kif il-Partit Laburista jibqa' l-Partit tal-Progress u li jġib lil Malta l-ewwel u qabel kollox. Aħna konna għadna u nibqgħu il-partit taż-żgħir. Aħna konna għadna u nibqgħu il-partit tagħkom il-ħaddiema. Aħna konna għadna u nibqgħu il-partit ta' min jinvesti u tan-negozji. Aħna l-Partit tal-Progress. Aħna l-Partit ta' Malta l-ewwel u qabel kollox. Ejjew ħalli flimkien nibqgħu nikdbu l-istorja ta' dan il-pajjiż. Grazzi.